Iċ-chairperson tal-PBS, Mark Sammut, ma weġġibx jekk hux komdu jew le bil-fatt li l-eks kap tal-Kamra tal-Aħbarijiet tax-Xandir Pubbliku u li għada fuq il-kodba tal-PBS xeħtet in-nomina tagħha l-President tal-Partit Laburista. Is-sibt wara nofsinhar, NetNews staqsa lil Sammut permezz ta' email jekk saliba fil-fatt għadix fuq il-kodba tal-PBS u jekk hux komdu b'dawn l-iżviluppi b'Mark Sammut jisħaq li fix-xhur li għaddew il-fatti ġew ampjament stabbiliti u sansitra stqarr li din il-kwistjoni kienet marbla mill-Kummissarju tal-Standards. F'Jannar, il-Kummissarju kien saħaq illi kien hemm anomaliji fil-ħatra tagħha maċ-ċentru tal-Ilsim Malti u enfasizza li kien hemm inkonsistenzi bejn il-ftehim li permezz tiegħu iċċalqet mix-Xandir Pubbliku b'self u l-kuntratt tax-xogħol tagħha. Skont il-kuntratt, Norma Saliba qed tingħata salarju ta' 42,000 euro fis-sena, iżda parti din is-somma hija għandha numru ta' allowances inkluż, żieda ta' 750 euro fis-sena. Fost dawn l-allowances i tingħata il-fuq minn 4,500 euro għal spejjeż marbuta ma' trasport kif ukoll bonus illi qabes is-6,000 euro. Il-fatti huma li Norma Saliba hija mislufa mill-PBS u ċewwe għadha impjegata tax-Xandir Pubbliku minkejja l-irwol illi qed tokkupa ta' kap eżekuttiv taċ-ċentru tal-Ilsim Malti. Kif ikkonferma il-Ministru Owen Bonnici ma' The Malta Independent lura f'Settembru. Is-Sinjura Saliba hija impjegata ta' Public Broadcasting Services Limited u jiena għamilt l-offerta lila li sservi bħala l-ewwel uffiċjal eżekuttiv taċ-ċentru tal-Malti. U għalhekk qisha tkun qed tiġi mislufa mill-PBS biex taqdi din il-funzjoni fiċ-ċentru tal-Malti. Ma' NetNews, Sammut ħarab milli wieġeb mod ulterjuri u insista li peress li qed taqdi l-funzjoni ta' CEO f'dan iċ-ċentru ma kellux aktar kummenti xjati minkejja illi għadha fuq il-kodba tal-PBS. Dan l-istazzjon għamel sensiela ta' domandi lil Norma Saliba nfisha fejn fost l-oħrajn staqsejnija jekk hux se tibqa' tokkupa l-irwol tagħha bħala CEO f'entità pubblika issa illi qed tikkontesta l-kariga fit-tmexxija ta' partit politiku jew saħansitra fl-eventwalità illi din tiġi eletta. Sissa għadna mingħajr risposta mingħand l-eks kap tal-Kamra tal-Aħbarijiet ta' PBS.